mhix bravura, kulħadd jaf jagħmilha. Hekk qal Simon Busuttil dwar l-ikbar tkabbir ekonomiku fi 15-il sena li esperjenza pajjiżna is-sena li għaddiet. It-tkabbir kien ta' 6.3%, 4 darbiet aktar mid-żona euro. Xhieda oħra ta' kemm Malta hija pajjiż fejn il-bidla qed isseħħ u r-riżultat tagħha qed insiru fost l-aqwa fl-Unjoni Ewropea. Dan kollu għal Simon Busuttil mhux bravura. Dik mhix bravura? Il-bravura mhix dik ġenis. Fid-dokument qabel l-aħħar elezzjoni Simon Busuttil kien bassar tkabbir ekonomiku ta' madwar 2%, jekk hemm il-darba kellu jitla' gvern nazzjonalista immexxi minnu. U preveda bailout jekk jitla' gvern laburista. Skont Simon Busuttil, dawn l-estimi żbaljati għal kollox huma favur pajjiżna. Kull min jara din l-istatistika jirrealizza li inti verament mort żmerġ hawnhekk. L-ewwel nett mort żmerġ favur pajjiżna jekk xejn għaliex wieħed jagħmel stima illi seta javvanza fuqha. Simon Busuttil huwa l-istess kap tal-oppożizzjoni li qed imexxi partit li għandu strateġija iffukata fuq li ssir ħsara lill-ekonomija Maltija. Fuq kollox Simon Busuttil qal li dan it-tkabbir ekonomiku huwa mertu tal-Partit Nazzjonalista u li kulħadd jaf jagħmlu. L-istess oppożizzjoni li meta kienet fil-gvern ħallit l-Ene Malta u l-Ir Malta jfallu. Staġnat l-ekonomija Awċija. Ġelet li l-poplu jħallas rati fenomenali għad-dawlu l-ilma u rati l-qat jiżdied brati fenomenali. Fost oħrajn. Li wieħed ikompli kabbar l-ekonomija li diġà qiegħda fuq pedamenti sodi fija bravura, dik kulħadd jaf jagħmilha, jiddispjaċini ngħidlek.